Matul it-tieni nofs tas-sena li għaddiet ġew irrappurtati mhux anqas minn 1589 inċident fil-post tax-xogħol. Il-maġġoranza tal-inċidenti ġew irrappurtati fil-qasam tal-manifattura b'262 inċident f'sitt xhur. Fil-qasam tal-kostruzzjoni kien hemm rata għolja wkoll u l-istess jista' jingħad għal qasam ta' trasport biż-żewġ setturi jirreġistraw 416 l-inċident bejniethom fl-istess perjodu. Il-maġġoranza ta' dawk midruba kienu ħaddiema li mhumiex imħarġa fis-sena u jagħmlu xogħol ta' laborers. Ikkumparat mal-2016, il-numru ta' inċidenti naqsu bi ftit għexieren. Il-persuni l-aktar milquta minn inċidenti fil-post tax-xogħol huma dawk tal-etajiet ta' bejn il-25 u l-44 sena, bil-maġġor parti ta' dawk involuti ikunu ta' sess maskili. Ħafna mill-inċidenti jinvolvu feriti superfiċjali b'755 isofru dan it-tip ta' feriti. Numru sostanzjali kellhom ksur u żlogament fil-waqt li madwar 50 persuna kienu affettwati minn avvelenament u infezzjonijiet. Ftit aktar minn 400 inċident seħħew f'azzjendi li impjegaw aktar minn 50 ħaddiem, fil-waqt li kienu 35 dawk il-ħaddiema li jaħdmu għal rashom mingħajr ma jimpjegaw lil ħadd li sofrew xi tip ta' inċident.